Fl-aħħar sigħat komplew jonqsu l-każijiet attivi tal-COVID-19 bil-każijiet issa jammontaw għal 6311 bejn is-Sibt u l-Ħadd instabu 224 każ ġdid fil-waqt li fiequ 498 persuna fl-aħħar 24 siegħa ħadd ma miet bil-COVID-19 bl-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 772. Għalkemm kien l-aħħar jumejn bit-tnaqqis drastiku ta' każijiet ġodda fl-aħħar 7 ijiem kena 16 il-mewta brabta mal-pandemija. L-ammont ta' pazjenti rikoverati l-isptar kawża dan il-virus mhuwiex disponibbli għal pubbliku. Iżda fl-aħħar jiem infermiera konfermaw ma dan l-istazzjon li tisperjenzaw żieda qawwija ta' pazjenti rikoverati l-isptar. Tantu hekk li l-operazzjonijiet li mhumiex meqjusa bħala urġenti qed jiġu imħassra sabiex ilaħqu ma' żieda tal-pazjenti pożittivi bil-COVID-19. Infermiera li tkellmu magħna qalulna li s-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' infermiera mhux tgħin, is-sitwazzjoni bil-peżijiet fuq dan is-settur ikomplu jiżdiedu fil-waqt li l-ħaddiema f'dan l-istess settur jibqgħu ftit.